Il-Gvern Soċjalista jikkonferma li ma kellux pjan għall-ekonomija. Fetaħ il-bibien għal ħaddiema barranin bla doċ u laxka l-permessi tal-bini bla kontroll. Dan kollu wassal biex jinħolqu iżjed problemi għal pajjiżna. Fil-fatt, waqt business breakfast organizzat mill-Partit Laburista, il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna ammetta li l-Gvern Soċjalista m'għandux pjan għal pensjonijiet taż-żgħażagħ. Fl-2060 se jkun hemm finanzi biex jissostjenu il-pensjoni dakinhar. Ħasad il-ħafna nies ma kinux ippreparati għalih. L-infrastruttura ma kienx ippreparata. Cicluna ammetta li f'pajjiżna teżisti problema kbira fil-qasam tas-saħħa. Il-barranin li qed jiġu Malta qed jitfgħu pressjoni kbira fuq dan is-settur. Dan għaliex żdied il-pis fuq dawk li jaħdmu fl-isptarijiet minħabba l-fatt li dawn il-barranin qed jużaw is-servizzi mediċi wkoll. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li l-familji Maltin qed ikollhom jiċċaħdu minn ħin mal-familja tagħhom u jaħdmu aktar sigħat. Dan għaliex il-paga mhix qed isservihom. Joseph Muscat ipprova jiskredita l-lista twila ta' rapporti li ħarġu dan l-aħħar fosthom il-Country Report tal-IMF, tal-Greco, il-Manival u ħafna oħrajn, fejn qal li konklużjoni tal-Eurostat biss huma fatti, l-oħrajn m'għandniex nagħtu każhom. Muscat ikkonferma l-problema ta' nuqqas tandafa li teżisti f'diversi bliet u rħula Maltin. Fil-fatt u stess ammetta li hemm bżonn ta' iktar konsultazzjoni fuq livell reġjonali. Il-Prim Ministru prova wkoll jirribatti l-kritika qawwija li qed issir dwar il-problema tal-prezzijiet eżaġerati fil-qasam tal-proprjetà. U iva, ċertu prezzijiet huma skandalużi fil-prezzijiet tal-proprjetà. Muscat saħaq li l-barranin li qed jiġu f'pajjiżna hemm bżonn li jibqgħu jiġu u dan sabiex huma jagħmlu dak ix-xogħol li l-Maltin ma jridux jagħmlu. U allura konferma ta' kemm il-Gvern sar kalamita ta' cheap labor. Xi ħadd irid jagħmlu dak ix-xogħol, xi ħadd irid ikun carer magħna, xi ħadd irid jagħmel ċertu jobs illi jaqdina lilna. Għaliex uliedna qed nimbuttawhom sewwa nagħmlu hekk ħankomplu nagħmlu il-qudiem biex jimxu f'jobs li huma aktar ta' kwalità għolja u aktar ta' value added għoli. Waqt dan il-Business Breakfast saru diversi interventi minn rappreżentanti tal-korpi kostitwiti fejn kienu ħafna dawk li esprimew it-tħassib tagħhom dwar diffikultajiet li jinsabu għaddejjem minnhom bosta familji Maltin fosthom il-faqar, il-pensjonijiet u l-prezzijiet tal-kiri. Il-General Workers Union sostniet li huwa evidenti li d-distak bejn dawk li jinsabu fin-naħa ta' fuq u dawk fil-faxxa t'isfel tas-soċjetà hija dejjem jikber. Għalhekk hemm bżonn li dawk li jinsabu fin-naħa t'isfel tingħatalhom aktar għajnuna. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers, Joseph Vella, saħaq li hemm bżonn li s-salarji tal-ħaddiema ma jibqgħux jiddependu fuq il-part-time u l-overtime. Il-ħaddiema għandu jkollhom ħlas adekwat sabiex ikunu jistgħu ilaħqu mal-għoli tal-ħajja.